Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti bdejna r-Randan imqaddis. Żmien fejn aħna nirriflettu ftit fuq ħajjitna, nirriflettu ftit fuq ir-relazzjoni tagħna mal-mulej. Hekk dan iż-żmien il-liturġija tal-kelma tgħidilna żmien tad-deżert. Deżert li mhuwiex post ideali fejn wieħed jgħix, imma fid-deżert aħna niltaqgħu magħna nfusna. Xejn ma jkun jiswa aktar ħlief is-sopravivenza li nibqgħu ħajjin, li nieklu u nixorbu. Hekk għalhekk u dan huwa żmien li naraw naqra fejn qegħdin fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija għalhekk ejjew nirrikonoxxu li għandna bżonn lil Alla, nirrikonoxxu li aħna għandna bżonn il-maħfra u l-għajnuna tal-Alla. U dis tal-lum ser tkun sufraġġju għar-Ruħ Leli Grima. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Fir-Randan ma tingħadx il-glorja. Qabel ma naqra kolletta nixtieq nagħmlu avviż żgħir qabel qudies għax il-ġabra li se ssir illum ser tmur biex jintbagħat container bl-ikel u mediċini fil-Polonja biex jitqassam lir rifuġjati Ukreni li qed jaħarbu u jħallu pajjiżhom minħabba l-gwerra. Kemm jista' jkun ikunu ġenerużi. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes. Għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu li bħajja xierqa niksbu l-frott tiegħu. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Stqarrija tal-fidi tal-poplu tal-Alla. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal: Il-qassis imbagħad jilqa' minn idejk il-qoffa u jqiegħda quddiem l-artal tal-mulej Alla tiegħek. Int imbagħad tgħid hekk quddiem il-mulej Alla tiegħek. Missieri kien minn Aram, jiġġerra minn post tal-ieħor, imbagħad niżel l-Eġittu u għammar hemm. Żgħar kien lat ta' niesu, iżda hemmhekk sar poplu kbir, qawwi u kotran. L-Eġizzjani ħaqruna, aksuna u abbowna b'xogħol imma aħna jatna lill-mulej, Alla ta' missirietna, u l-mulej sema l-għajta tagħna, rajt ta' kis u tbatija u dwejjaq tagħna. U ħarriġna l-mulej mill-Eġittu, bid qawwija, bidrieħ merfuħ, biża' kbir, b'sinjali u beġubijiet, u daħalna f'dan il-post. Tagħna din l-art, art nixxi ħalib u wasil. U issa ara jien ġibt l-ewwel frott tal-art li tajtni int, mulej. U int tqiegħdu quddiem il-mulej Alla tiegħek u tadura lill-mulej Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq, ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Int li tgħix għall-ken tal-għoli li tagħmar għad-del ta' dak li jista' kollox. Ejt lill-mulej kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu u jibatlek u jħarsuk fi triqatek kollha, ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Fuq idejhom jerfawk li ma taħbadx ma xi ġebla riġlek, fuq l-iljun u l-lifa inti timxi, ferħ tal-jun u serb inti tirfes, ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, l ara f'ismi jien inħarsu, u jsejjaħli u jiena nwieġbu.
miegħi nkun fid-dwejjaq tiegħu, neħilsu u nirfalu ġieħu, ngħidu flimkien kun miegħi mulej fid-dwejjaq. It-tieni qari, stqarrija tal-fidi ta' min jemmen fi Kristu. Qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, xi tajt l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejk, f'ommok u qalbek, jiġifieri il-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti stqarb f'ommok Ġesu l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti salva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqarb xufteh biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid, kull min jemmen fih ma jintilifx. Ma hemmx għażla bejn Ludi u Grieg u s-sit ta' kulħadd u għani ma' daw kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Kjoġobkom munbuli fal-Evanġelu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu mimli bl-Ispiritu Santu raġa' lura mill-Ġordan u l-Ispiritu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-Xitan. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn. U imbagħad meta għaddew dawk il-jiem ħadu l-ġuħ. U x-Xitan qallu jekk int bin Alla, għejd lil din il-ġebla issir ħobż. Wieġbu Ġesu, hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix. Imbagħad ix-Xitan ħadu fil-għoli u rieħ is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa. Qallu x-Xitan natik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ngħatat lili u jien nagħtiha lil min rrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima kollha tiegħek tkun. Ġesu wieġbu qallu hemm miktub lil mulej Alla tiegħek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-Xitan ħadu Ġerusalemm qiegħdu fuq il-quċċata tat-Tempju qallu jekk int bin Alla, inxteħed minn hawn għal isfel għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsiebek sewwa u li fuq idejhom jerfgħuk għalli ma taħbatx riġlek ma xi ġebla. Wieġbu Ġesu qallu jingħad ġarrabx il-mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-Xitan meta temm dan it-tiġrib kollu telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt. Il-kelma tal-mulej. Kristu t-talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bejtna. Il-tema prinċipali tal-lum u għad-deżert. Ma nafx għax kelkom esperjenza li kontu f'deżert. Jien darba mort imma ma kontx waħdi. Immaġinaw tispiċċa fid-deżert waħdek. Ma tara xejn li f'sema u ramel. Taħt xemx tisreġ. Titwerwer. L-ewwel li jwerwrek is-silenzju. U l ħaġa li tiġik ġa moħħok, immaġinaw kif tkun vera din ta' x'ibqa' l-iktar importanti? Kemm għandek flus? Kemm għandek bini? Kif ħansalva? Fil-liturġija tal-kelma tal-lum
wara l-magħmudija ta' Ġesu u Ġesu niżel l-Ispiritu Santu fuqu, il-Vanġelu jgħidilna Ġesu mimli bl-Ispiritu Santu reġa' lura mill-Ġordan u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Id-deżert huwa importanti fil-ħajja tagħna. Imma aħna naħarbuh id-deżert fid-dinja tal-lum. Naħarbu s-silenzju u nippruvaw nimlew ħajjitna b'affarijiet biex ma ħossunix waħedna. Mingħajr id-deżert ma nistgħux insalvaw. Fil-liturġija tal-kelma tal-lum ħanaraw ftit anke dawn it-tlet tentazzjonijiet li kellu Ġesu kif insibuhom aħna fil-ħajja tagħna. 40 jum. Issa fl-Antik Testament l-40 jum kienu jfissru ħajja ta' bniedem. 40 jum dam il-poplu ta' Iżrael għaddej fid-deżert u x'jiġralu f'dak id-deżert. Irrealizza il-poplu talla kemm għandu bżonn lil Alla. Il-ħajja tagħna qisha hija dawn l-40 jum. Jekk aħna il-ħajja tagħna ma nidħlux fid-deżert ma nirrealizzawx li għandna bżonn lil Alla. U l-bniedem aħna fid-dinja tal-lum nippruvaw kemm jista' jkun ma nidħlux fid-deżert. Id-dinja tgħidilna aħarbu tbatija, aħarbu li tiltaqgħu magħkom infuskom. Għax fid-deżert tiltaqa' miegħek innifsek. Jien min jien fejn sejjer. Jekk f'dan ir-randan u fil-ħafna randanijiet li jgħixna, jekk kien għandi 60, jekk kien għandi 50, jekk kien għandi 70. Fl-ebda randan ma ltqajt ma' Ġesu, ifisser li għandi il-fidi tiegħi għadha ma kibritx. Alla jħodna fid-deżert li jenna, u jridna mmorru fid-deżert, u aħna ma nifmuħx. U aħna raw bit-tentazzjonijiet li għadda minnhom Ġesu, kif jiġrilna dan fil-ħajja tagħna. Ma ninsewx li x-xitan huwa intelligenti aktar minna, ħafna aktar minna. Kieku nsaqsi domanda aħna miġbudin lejn it-tajjeb jew lejn il-ħażin. Ħafna jgħidu li miġbudin lejn il-ħażin. U jiena ma naqbilx magħkom sa barra, veru aħna għandna ġibda lejn il-ħażen, klejdu l-kunkupixxenza. Però aħna ħalaqna Alla u Alla ma jista' joħroq xejn ħażin. It-tajjeb hu li jsir ħażin. Kollox tajjeb, għax Alla ma jistax joħloq xi ħaġa ħażina, mit-tajjeb ma jistax joħroġ il-ħażin. U għax-xitan bl-intelligenza tiegħu illi jippreżentalna l-ħażin bħala tajjeb. U aħna nibbelewha. Araw l-Adam u Eva x'għamilhom. Għalkemm hija storja imma t-tagħlim hemm qiegħda li l-Eva ma qallix kul mit-tuffieħa u tisħet għax il-ħażin ix-xitan huwa giddieb. Huwa missier il-gidba. Li l-Eva qalla kul mit-tuffieħa u ssir daqs Alla. Mela fil-ħajja tagħna ix-xitan jippreżentalna il-ħażin imlibbes ta' tajjeb. U dan li qed jiġrilna aħna fil-ħajja tal-lum. U ħa narawhom fit-tliet tentazzjonijiet. L-ewwel tentazzjoni wara 40 jum bil-ġuħ. Il-Vanġelu jgħidilna kien ilu 40 jum ma jiekol. Ħa nindunaw kif dawn it-tliet tentazzjonijiet ix-xitan jipprova joħroġ lil Ġesu mid-deżert. Għax jaf li fid-deżert Ġesu ħajiltaqa' ma' missieru bħalma jagħmel lilna. Bħalma tagħmel id-dinja, d-dinja tipprova toħroġna mid-deżert ħalli ma nintaqgħux mal-Alla. Issa kieku Ġesu wara 40 jum penidenza bidel il-ġebel f'ħobs, seta' jagħmilha kien Alla. Kien ħadd jagħmel xi ħaġa ħażina le. Kien qed jagħmel l-ebda dnub. Seta' bidel il-ħobs u kien ikla. Dmiru kien għamlu l-40 jum kien għamilhom. Imma kien juża l-qawwa tiegħu għall-egoiżmu tiegħu biex jiekolu. U dan li qed jiġrilna fis-soċjetà tagħna llum.
li taqla l-ħobżna ta' kuljum huwa importanti. Imma aħna maħniex kuntenti li naqgħu l-ħobżna ta' kuljum u li taqla l-ħobżna ta' għada wkoll huwa importanti u ta' pitada wkoll. Imma qed niffangaw aħna. Niffangaw fil-flus. U jiġrilna li ninsew lill-Alla, mhux lill-Alla ninsew lilna nfusna u lil tal-familja. Ninsew l-uliedna, ninsew il-martna u l-raġel tagħna. Xogħol biss. Flus biss. Ma jeżisti xejn aktar. Il-ħobs huwa mezz mhux fini. Kemm nabbandunaw il-uliedna ma' tablet, ma' television biex aħna naħdmu jisna ma għandna xabaqat. U iktar ma jkollna iktar irridu. Id-dinja tgħidilna jisna ħanġibu s-sigurtà bil-flus. Imbagħad ġurnata filgħodu u tħossok ma tiflaħx. U jkollok kemm ikollok flus u l-valuri li ma għaddejtx il-uliedek darba kont l-Italja. Wieħed sinjur kien mobbi bil-flus u bagħat għalija xrid iqer qed imut fl-isptar. Għalli għandi 7 ulied, ħadd ma jiġi jarani. Qed imut dan għalli għandhom kollox, ma jonqoshom xejn, ħdimt għalihom. Għalli però tort tiegħi għax qatt ma kont hemm f'ħajjithom. Dejjem xogħol, ma jafunix, ma jafux minnu missierhom. Kif ħanaħsbu f'Alla jekk qas naħsbu f'uliedna jew f'martna? Sa dolodu stess ħireġ xina nqaddes kmini aktar fuq post ieħor. Tara n-nies sejrin għax-xogħol, mhux xogħol essenzjali bħala sejrin jibnu. Il-ħadd mhux ħallik mill-Knisja li jgħidlek ma jiswitx ix-xogħol biqlieħ. Imma għalik biex tistrieħ, biex isserraħ moħħok, imbagħad nispiċċaw nibelgħu il-penuri. Il-ħadd sejjer jibni jew taraħ jaħdem it-twieqi u jwaħħal u sejjer, il-ħadd filgħodu, fil-5 ta' filgħodu. Ma rridx niġġudika min kien ma jimpurtanix, però iġġalek tirrifletti din il-ħaġa. Dan huma t-tentazzjonijiet ta' Ġesu, huma reali fil-ħajja ta' kuljum tal-lum. Il-ħajja tagħna sirna skjavi tal-ħobżna ta' kuljum. Skjavi. Imbagħad tiġi gwerra, għadna qed naraw. Id-dar kollox jispiċċa, tiġi basket, forsi għandek tibdila fih, forsi biċċa ħobs. Jista' jiġri Malta, jista' jiġi terremot għall-aħħar żqat. Kemm bnejna, kemm palazzi. Xejn ma jibqa'. Da li qed ngħid nirriflettu fuq dawn l-affarijiet, dan hu d-deżert, għax aħna biex inneħħu d-deżert minn ħajjitna, ninfexxu f'dawn l-affarijiet. Naljinaw ruħna. Meta wieħed jaljina ruħu, dak huwa xogħol ix-xitan. Ix-xitan qedtilkom huwa intelligent. X'fiha ħażejn li taħdem għal uliedek? Fader, jien x'qed nagħmel naħdem għal mara u tfal. Iwa taħdem u tagħmel sew, imma li tesaġera u tinsa l-valuri huwa ħażejn. It-tieni tentazzjoni. Kull ma hawn għallu x-xitan inti julek. Il-poter, il-kilba l-poter. Ma nitkellmux fuq politika, dak araw intom. Imma bħalissa kulħadd jiġi ħabbat ma rrid nikkritika l-ħadd. Il-poter, il-kilba l-poter. Dawk araw intom, mhux ħanitkellem fuq politika, ħanitkellem fuqna. Rridu naħdmu kollox taħt idejna. Fil-familji tagħna jien irid ikun nikmanda, irid ikun naf kollox qed jiġri. Il-ġirien, sa x'qed jiġri, ħajkolli dan il-poter u kultant biex inżommu l-poter nagħmlu l-ħsara bil-sienna. Dawn huma t-tentazzjonijiet reali ta' Alla mhux ħajġġudikana għax forsi ma kisċajnek biżejjed huma affarijiet żjiena, però mhumiex dnubiet esaġerati dawk l-esaġerati huma dawn meta aħna noqsu mill-imħabba. Meta aħna rridu nżommu kollox taħt difrejna fuq il-post tax-xogħol.
nabbuża mill-poter tiegħi biex il-ħaddieħor inżommu irid nitla' fuq biex jien inkun nikkmanda. U dak il-missier ta' familja li jaf kif qed jgħix bil-problemi tal-familja nagħmlu ħajtu għar milli jgħid. Biex nieħu l-poter ngħaddi minn triqat li mhumiex suppost ngħaddi minnhom. Ħadd promotion b'mod mhux ġust. Jien beżżewni dawn l-affarijiet. U għaliex ħażin, għax sirna qisu xejn, mhux kulħadd hekk jagħmel fader. Mhux hekk tittamel biex tgħix. U din hi l-problema tas-soċjetà tagħna li jinsejnihom dawn l-affarijiet għalina xejn mhu xejn. Imma fader ħankun skjaf. Kristu il-miraklu tal-ħobs ma bidilx il-ħobs għalih narġa' mmur għall-ewwel tentazzjoni ħalli nġi għattini wkoll. Imma x'in kien hemm bżonn ma bidlux għalih il-ħobs u gawdeħu, imma x'in kien hemm bżonn bidlu għan-nies. Xebbaħħhom in-nies li kienu bil-ġuħ. Din id-differenza naħdem għalija u naħdem għal ħaddieħor li hu aktar fil-bżonn. L-istess ħaġa hawn. Ġesu li x-xitan se taqal l-umur tmellaħ, jien Alla kull ma qed turini huwa tiegħi. Imma jiena nirrenja mhux bil-poter imma billi nofri li nnifsi u nissallab. Dak huwa is-siġġu tar-Re ta' Kristu, s-salib. U salva d-dinja, salva lilna. U t-tielet u l-aħħar tentazzjoni biex ma ndewwimkomx, l-iktar waħda sottili, l-iktar waħda brikkuna tax-xitan. Li hija iktar għalina li ninsabu għaw ġew. Jien dil-ġimgħa ġrat li xi ħaġa u ħanispjegalkom kif jien ukoll nista' niżbalja fuq dan it-tielet punt għax ix-xitan intelligenti ħafna. Qasmu li xi pipes taħt il-madum mhux ħanistħi ngħid u kelli naqla l-madum kollu jien għax beda nieżel f'ta' taħti. Ma kellikx m'hemmx tagħmel spiża ma xtaqtix imma ġiet. U l-bieraħ nall-erba mhux il-bieraħ kien ras ir-Randan kelli qudiesa filgħodu, kelli qudiesa oħra l-Emkast ma' studenti, mbagħad kelli funeral u ħafna ġenn insomma. U nasal id-dar fil-5 ta' filgħaxija. U kont kuntent qed l-omu lej għamil ġurnata ħidma għalik. Ara kif nikkondizzjonaw lil Alla aħna ta' anki jiena it-tielet tentazzjoni hija din. Ix-xitan qallu ktaqbes jiġu jilqew kurihom il-dawn in-nies fit-tempju ħadu, qallu mhux bil-prietki, qallu irjhom jaraw ktaqbes u jilqew klanġlu jemnu li jintleben tal-law taf kemm issir popolari dak li qed jgħidlu x-xitan ta'. Saħna li aħna viċin ta' Kristu, x-xitan jagħmlilna dawn it-tentazzjonijiet ukoll. U nwaqqaf li xkun mimli biżebbux minn dawk il-kbar u jiġi kull ma kelli fliexku whisky mhux għax nixrob tax jiġi u fliexkun brandy u ftit grappa ta' trappisti li ġeni nagħmel ftit mal-kafe. U dal-fliexkun jiġi u jkisser it-tliet fliexkien. U fuq dan il-madum dak l-ispirtu kollu tistgħu timmaġinaw it-tabba kollu u dort li l-mulej wara ġurnata xogħol li tajtek hekk tpattijuli. Din it-tentazzjoni, illi rridu lill-Alla kif joġob lilna. U jew għajta għalija x-xitan smart. Dak il-ħin jaqilgħu l-inkwiet biex jitelfek il-paċi li għamil xi ħaġa tajba biex jiġeldek ma' Alla. U qed nirrabja m'Alla qisu hu jaħti hekk tpattijuli wara li għamilt kemm stajt dil-ġurnata mmur u spiċċajt ma sajjarġ għax imbagħad sakemm naddaft. U bqajt sa flaxi arrabjat, qisu rrabjat għal Alla. Xi kont nipprepara l-Vanġelu hekk qegħdin totta għalija. Xi naraw dawn it-tentazzjonijiet kollha nindunaw kemm hu importanti d-deżert li ma nippruvawx naħarbuh id-deżert. Ma nippruvawx nevitaw id-deżert. Però f'dawn it-tentazzjonijiet kollha Alla qiegħed magħna f'dan is-sabiħ u Alla jibqa' jħobbna. Bl-uġieħ kollu li jkollna, bil-mart kollu li jkollna, Alla qiegħed magħna. Lil Ġesu Alla ma neħħilux il-passjoni imma kien miegħu. Ġesu wkoll qallu fejn inti għax abbandonajtni.
Fl-iktar momenti diffiċli fuq il-kurċifess, Ġesu ħassu abbandonat minn missieru. Imma qallu wkoll nerħi ruħi fidejk. Jalla fid-deżerti tagħna inħallu, ġifieri id-deżert ma nippruvawx naqirduh. It-tentazzjonijiet naħarbuhom, però kieġu nippruvaw ngħixuhom, dik l-importanti, nippruvaw għax huwa permezz ta' dawn il-passaġġi fil-ħajja tagħna li nikbru nsiru nsara sewwa u li narfu min hu Alla. Iktar ma nipprova bl-affarijiet tad-dinja inneħħi d-deżert, iktar mhux ħaniltaqa' ma' Alla. Ħan jaqfawx qed indum ħafna, ma rridx ndewwimkom, però importanti li nifhmuhom dawn it-tliet affarijiet għax ħajjiġu fil-ħajja tagħna, ma jimpurtax jekk ma jirnexxielniex nielbuhom it-tentazzjoni. Trajtu kif jiena żbaljajt, jien stess żbaljajt, telet tentazzjoni waqgħet għalija dil-ġimgħa xi xitan brikku, però Alla qiegħed miegħi, u Alla jaf minn xi magħmul, u Alla jaħfirli, u Alla jħobbni anke meta ħatta kontrih u rrabjajt għalih. Alla xorta baqa jħobbni. U dan is-sabiħ tal-fidi tagħna. Eżis ħuti nirringrazzjaw l-Alla ta' dawn is-sibiet li qsamna flimkien u nitolbu li nkunu kapaċi ngħixu d-deżert ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nqumu bil-wieqfa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mlej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tal-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li jum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qamma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti ma' Ġesu li jsum fid-deżert ejjew nintelqu fih dan il-missier u nersqu t-talb tagħna waqt li ngħidu mulej jeħlisna minn kull ħażin. Mulej nitolbu għall-Knisja biex tul il-mixja tar-randan lejn iċ-ċelebrazzjoni tal-missieru tal-Għid tgħix b'kull kelma li toħroġ minn fommok, nitolbu mulej eħlisna minn kull ħażin. Tolbu għal Papa Franġisku biex il-vjaġġ li ser jagħmel fostna iservi biex niltaqgħu mal-imħabba tal-missier nitolbu għal mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu ħalli tinstab soluzzjoni waqfin għall-gwerra fl-Ukranja biex il-popli jgħixu fis-sliem nitolbu mulej ħlisna minn kull ħażin. Għalina biex din l-Ewkaristija li qed niċċelebraw flimkien tagħtina s-saħħa biex nirbħu kull ħażin nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għejn il-familji ħalli imqawwijin mill-kelma tiegħek jikbru fl-imħabba u għamil il-morta u dawk kollha li jduru bihom isibu kull faraġ f'kelmtek nitolbu. Mulejja la tagħna ħad tkun il-kelma tiegħek dawl fil-ħajja tagħna bi Kristu Siedna.
Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sakrifiċċju ħalli bih inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddejs li jħejjina ċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Eid bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Siedna. U għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawm tiegħu iqaddes din il-għamla ta' takkis u bir-rebħ tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu l-ħmira tal-ħażin. B'hekk isejħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Eid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sehem għall-ħajja fl-ikla tal-Eid tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek li nuta tifħir u bla jeda ngħidu qaddejs, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasan tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Xandu salvana tisabba. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari nillum nitolbu għal Leli Grima li għalih qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp l-Arus tagħha, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu l-Missier tagħna li kull meta nitlu fid-deżert hekk nippruvaw ngħixuh, nippruvaw niltaqgħu miegħu, nippruvaw inħobbuh aktar. Għalhekk bil-qalb ejjew ngħidu t-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nagħlilkom islim natikom islim tiegħi la tħarix lejn ħtijietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu li nsejt
Nadurawk u Ġesu imberkuk. Nadurawk u Ġesu imberkuk. Nadurawk u Ġesu imberkuk. Nitolbu. Aħna tqarbilna mulej blikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li hu tassew il-ħobs tal-ħajja u ngħixu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi qabel ma tmorru lotja tad-demm nfakrukom bħas-soltu llum il-ħadd 6 ta' Marzu fil-Berġa tax-Xewkija mit-8 sas-sija ta' nofsinhar. Tinsewx tieħdu l-ID card magħkom. Meditazzjoni tal-kelma talla kif smajna fil-Vanġelu, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix iżda wkoll b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Għalhekk matul l-erbgħat tar-Randans ser nofru żewġ mumenti li fihom nisimgħu u nirriflettu fuq il-kelma talla. Kulħadd jista' jagħżel aħjar ħin għalih. L-ewwel meditazzjoni tkun fid-9 ta' filgħodu u ssir minn Father Michael Mifsud u tieni meditazzjoni tkun fis-7 ta' flaxija u ssir minn Father Edward Vella. Qalb tal-karità f'dawn il-ġranet ser jintbagħat container bl-ikel u mediċini lejn il-Polonja biex jgħinu l-rifuġjati Ukreni li qed jaħarbu minn pajjiżhom minħabba l-gwerra. Meħtieġa dawn l-affarijiet, flus biex jintbagħat il-container fil-Polonja, ħrieqi, trab tal-ħalib, ikel u creams għat-trabi, ikel fil-bottijiet u mhux fil-fliexken tal-ħġieġ, sapun, shampoos, shower gels, toothpaste, maskri kontra l-Covid u mediċini painkillers, first aid kits. Dolbukom li tpoġġu kollox dejn il-qalb tal-karità fuq l-artel tal-ġemp tal-Knisja u kemm jista' jkun nkunu ġenerużi. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.